Inselmilkom, illum il-ġimgħa 16 ta' April nilqakom għall-Qudiesa u r-Rożarju immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-Evanġelju tal-lum nisimgħu kif Ġesu tax jiekol lil 5,000 raġel. Mulej, inti dejjem attent għall-bżonnijiet tagħna. Ejna biex kuljum inħallu l-kelma tiegħek u l-Ewkaristija jibdluna. Isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Miegħek ukoll. Għawkom għal din iċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija. Illum ukoll nagħmlu tifkira ta' Santa Bernadette Soubirous, it-tfajla Franċiża li kellha l-grazzja li tara l-Madonna, bis-saħħa tagħha wkoll fl-Urt għamet din id-devozzjoni sabiħa lejn Marija. Santa Bernadette tallimna kif aħna naslu għand Ġesu permezz ta' Marija. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-Quddiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla, int biex teħlisna mis-seta tal-għadu tagħna rrid li ibnek jieħu l-mewt tas-salib għalina. Għati lilna għaddejja tiegħek il-grazzja tal-qawmien għall-ħajja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. L-ewwel qari. L-Apostli ħarġu minn quddiem is-Sinedriju ferħana tal-li ġew meqjusa bħala nies li jistħoqilhom li jkunu maqdra minħabba l-isem ta' Ġesu. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, wieħed Fariżew jismu Gamaliel, mgħallem fil-liġi u miġjub mill-poplu kollu, hawn fis-Sinedriju u ordna lill-Apostli joħorġuhom il-barra għal ftit. Imbagħad qal lil sħabu: Irġiel ta' Iżrael, iftħu għajnejkom x'sirin tagħmlu lil dawn in-nies. Ftit żmien ilu qam Tewda u beda jgħid li hu xi ħaġa u madwar 400 raġel qablu miegħu. Dan qatluh u daw kollha li kienu marru warajh tferxu u ġew fix-xejn. Warajh ġie Ġuda l-Galilew fi żmien iċ-ċensiment u ġibed poplu sħiħ warajh. Lil dan ukoll qatluh u xterdu daw kollha li kienu marru warajh. Fuq dan li ġara issa ngħidilkom, ħallukom minn dawn in-nies u itilquhom, għax dan il-ħsieb jew ħidma tagħhom jekk ġejja mill-bnedmin qatt tisfa fix-xejn, iżda jekk ġejja minn Alla ma jsejħilkomx teqirduhom. Araw li ma ssibux ruħkom li qegħdin teħduha kontra Alla. Imbagħad għadu fuq il-parir tiegħu. Sejħu lill-Apostli qudiemhom u wara li tawhom is-swat ordnawlhom li ma jitkellmux fuq l-isem ta' Ġesu imbagħad telquhom. Iżda huma ħarġu minn quddiem is-Sinedriju ferħana talli ġew meqjusa bħala nies li jistħaqilhom li jkunu maqdra minħabba l-isem ta' Ġesu. U kuljum fit-tempju u fid-djarhom kienu jgħallmu u jxandru bla waqfien li Ġesu hu l-Messija. Il-kelma tal-mulej, ir-roddu ħaj lill-Alla. Salm responsorjali. Flimkien, ħaġa waħda tlabt lill-mulej li nammar fid-dar tiegħu.
Flimkien, ħaġa waħda tlabt lill-mulej li nammar fid-dar tiegħu. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi minn min għandi nibża. Il-mulej u l-ken tiegħi quddiem min għandi nitwerwer. Flimkien, ħaġa waħda tlabt lill-mulej li nammar fid-dar tiegħu. Ħaġa waħda tlabt lill-mulej, ħaġa waħda nfittex li nammar f'dar il-mulej tul il-jiem kollha ta' ħajti biex nitaxxaq bil-ħlewwa tal-mulej jien nħares lejn it-tempju tiegħu. Flimkien, ħaġa waħda tlabt lill-mulej li nammar fid-dar tiegħu. Nemmen li qatt nara t-tiba tal-mulej fart il-ħajjin, it-tama fil-mulej, żomm sħiħ u qawwi qalbek, it-tama fil-mulej. Flimkien, ħaġa waħda tlabt lill-mulej li nammar fid-dar tiegħu. Il-bniedem mhux bil-ħobż biss jgħix, iżda b'kull kelma li toħroġ minn fom Alla. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien Ġesu telaq lejn naħa l-oħra tal-Baħar tal-Galilija jew ta' Tiberija. Ħafna nies marru warajh għax raw is-sinjali li kien jagħmel bil-fejqan tal-morda. Ġesu telaq lejn l-għoljiet u għatem bil-qiegħda mad-dixxipli tiegħu. Kien ripilejt il-festa tal-Lut. Ġesu refajneh li maħkotra ta' nies ġej għalih u qal lil Filippu, mnejn nixtru l-ħobż biex dawn ikollhom x'jieklu. Dan qalulu biex jippruvah għaliex ikun jaf sejjer jagħmel. Filippu wieġbu 200 dinar ħobż ma jkunux biżżejjed għalihom biex kull wieħed minnhom jieħu xi ftit. Wieħed mid-dixxipli tiegħu Indrieħu x'mun Pietru qallu, hawn tfajjel li għandu 5 ħobżiet tax-xejr u 2 ħutiet żgħar, imma dawn x'inhuma għal daqshekk nies. Għedu n-nies bil-qiegħda għal Ġesu. Dik in-naħa kien hemm ħafna ħaxix għalhekk in-nies xi 5,000 raġel għadu bil-qiegħda. Ġesu ħal ħobżiet, ratt il-ħajr u qassamhom lil dawk li kienu bil-qiegħda. Hekk ukoll għamel bil-ħut u kulħadd ħa kemm ried. Meta xebaw Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu iġbru l-loqom li baqa' biex xejn ma jinħela. Marru jiġbruhom u mlew 12 qoffa bil-loqom li kien fadlilhom in-nies minn 5 ħobżiet tax-xejr wara li kienu kielu. Għalhekk dawn in-nies meta raw dan is-sinjal li għamel Ġesu qalu, dan hu tassew il-profeta li għandu jiġi fid-dinja. Imma Ġesu meta ntebaħ li kienu ġejjin biex jeħduh bil-fors ħalli jagħmluh sultan, reġa' warrab waħdu lejn l-għoljiet. Il-kelma tal-mulej. Fir lilek Kristu. Żgur illi tolqotna f'din il-ġrajja li hija rakkuntata mill-Evanġelisti kollha, l-uniku miraklu li sibu rakkuntat fl-Evanġelisti kollha, id-deskrizzjoni ta' kif Ġesu jagħmel il-miraklu, speċjalment il-kelmiet ħa il-ħobżiet, ratt il-ħajr u qassamhom lil dawk li kienu bil-qiegħda. Hemm xebħ kbir bejn dawn il-kelmiet u dak li naqraw fl-aħħar ċena meta Ġesu waqqaf l-Ewkaristija. U għall-istess kliem li ngħidu ftit ieħor fil-konsagrazzjoni fil-Quddiesa ħal-ħobż, ratt il-ħajr, qasam
u ta' lid-dixxipli tiegħu. Hemm rabta bejn dan il-miraklu ta' tkattir tal-ħobs u l-Ewkaristija. Imma hu Ġesu nnifsu li għamel din ir-rabta. Fil-fatt, fl-Evanġelju skont San Ġwan fis-6 kapitlu naraw illi Ġesu wara din il-ġrajja meta ra li n-nies komplu jiġru warajh, hemmhekk imbagħad ikellimhom fuq ħobs ieħor u jgħidilhom tħabtu mhux għall-ikel li jgħaddi, imma l-ikel li jibqa' l-ħajja ta' dejjem. U jgħid li hu il-ħobs tal-ħajja. Jekk xi ħadd jiekol dan il-ħobs jgħix għal dejjem u l-ħobs huwa ġismi li jingħata għal ħajja tad-dinja. Jolqotna kif Ġesu jaħseb fil-bżonnijiet tal-bniedem sħiħ, il-bżonnijiet kollha. Huwa l-ewwel wieħed li jara fil-bżonn li kellhom in-nies li jieklu u jara kif se jipprovdi lin-nies x'jieklu. Imma mbagħad lin-nies jurihom il-bżonn ta' ikel ieħor, tal-ikel li jibqa' għal ħajja ta' dejjem, li aħna nafu li hu l-Ewkaristija. U jolqotna wkoll kif Ġesu jagħmel dan il-miraklu u x-xebħ ukoll ma' l-Ewkaristija għaliex hawnhekk Ġesu jieħu il-ftit ta' dan it-tfajjel, 5 ħobżiet tax-xejn u 2 ħutiet żgħar li dan it-tfajjel kien lest joffrihom. Joħodhom u minnhom jagħmel ħafna, jibdel il-ftit f'ħafna. Li mhux biss kien hemm biżżejjed għal dawk in-nies kollha, imma l-Evanġelju jgħid kien hemm 12 qoffa li nġabru bil-loqom li ħallew, jiġifieri b'abbundanza. Ġesu mill-ftit jagħmel ħafna u ħafna b'abbundanza. U fl-Ewkaristija aħna nippreżentaw il-ħobs u l-inbit, affarijiet ordinarji ta' kuljum, tal-ħajja ta' kuljum. U Ġesu jibdel dan li hu ordinarju fl-iktar ħaġa straordinarja, fil-ġisem u d-dem tiegħu, il-preżenza reali tiegħu. Aħna għandna bżonn illi insostnu lil nfusna kemm bl-ikel li jkollna bżonn għal ħajjitna biex ngħixu, imma wkoll bl-ikel tal-ħajja ta' dejjem bl-Ewkaristija. Dawn l-aħħar ftit ġimgħat ma kenniex il-possibilità li niltaqgħu flimkien fil-Knisja ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija minħabba il-pandemija. Hemm min anki jkun isegwi din il-quddiesa ilu ħafna aktar, ilu xhur ma jkollu din il-possibilità minħabba ċirkustanzi diffiċli li qed jgħixu li qed tgħix. Ma lekk aħna anki waqt din il-quddiesa nagħmlu tqarbina tax-xewqa biex aħna nħeġġu fina tas-sew din ix-xewqa li nirċievu dan il-ħobs tal-ħajja ta' dejjem, nirċievu l-Ewkaristija, l-preżenza reali ta' Ġesu. Bil-għajnuna Talla minn nhar il-Ħadd illi ġej aħna nistgħu ninġabru flimkien fil-Knisja. U għalhekk nitolbu l-mulej biex il-dawk kollha li hu possibbli li jieħdu sehem, aħna jħeġġeġ fina x-xewqa li nieħdu sehem fl-Ewkaristija. U jkollna dejjem din il-ħeġġa li niltaqgħu flimkien ħa niċċelebraw l-Ewkaristija u nirċievu wkoll il-preżenza ta' Ġesu fina. Se jkun hemm min ma jkunx possibbli morda fl-isptarijiet, fid-djar tagħhom, nies rikoverati, nies li minħabba l-kundizzjoni tagħhom mhux possibbli li jkunu magħna nhar il-Ħadd li ġej. Imma aħna nassigurawhom li se jkunu f'qalbna u fit-talb tagħna aħna u ninġabru flimkien
biex niċċelebraw l-Ewkaristija ħalli flimkien narfu il-preżenza ta' Ġesu fostna u id-differenza kbira u sabiħa li tagħmel f'ħajjitna l-preżenza tiegħu fina. Irressu issa it-talbit tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kum mulej mal-Knisja tiegħek jina biex tkompli x-xanda l-aħbar it-tajba tiegħek lill-bnedmin kollha nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Ħeġġeġ fina mulej ix-xewqa li aħna nkunu qrib tiegħek u li nirċevuk ukoll fl-Ewkaristija nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Għatina l-grazzja mulej li aħna f'ħajjetna dejjem ngħixu fl-ispirtu tiegħek l-imħabba u l-għaqda bejn xulxin nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk għal-morda kollha fl-isptarijiet u fid-djar tagħhom kemm Malta kif ukoll barra minn Malta, nitolbuk speċjalment għal dawk li għaddejjin minn tbatija biex inti tgħinhom u wkoll li kollhom l-appoġġ u s-solidarjetà li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk kollha li qegħdin ibatu l-ġuħ biex isibu l-għajnuna ħalli jkollhom l-ikel meħtieġ biex jgħixu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu anke fuq l-eżempju li tana Ġesu fil-parabola biex aħna qatt ma naħlu l-ikel. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk kollha illi għaddew għal ħajja ta' dejjem f'dawn l-aħħar jiem biex inti tilqahom fi ħdanek u tagħti l-faraġġ lill-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna il-qattalb li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob il-Alla il-Missier li jista' kollox. Sagrifiċċju għat-tiffiru glorja ta' ismu għat-tiġiet tagħna l-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ħenmu lej għall-familja tiegħek u ilqa' l-offerta li qiegħda tagħmillek. Għatija l-għajnuna u l-ħarsin tiegħek biex ma titlifx il-grazzja li qalet u tasal għall-għena ta' dejjem fis-sema. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li tejjim nistqarru l-glorja tiegħek iżda f'ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie ssakrifikat Kristu l-ħaruf tal-għid tagħna u qeret il-ħażen tagħna tal-imoddi. Ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u reġa' tagħna l-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jintlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jiġulek innu ta' glorja bla qiegħda itennulek. Qaddis, qaddis, qaddis.
Muli Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smawiet, imbierek min ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ola ta' smawiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għabru l-mewt tiegħek mulej inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt il-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra ġoġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, mi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek ħenna lina l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqadsa u Alla Marija ma' San Ġusepp mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għammel magħhom infaħruk u nsebħu b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missir li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew flimkien nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħaluliet tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobsa ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la daħħanix fit tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Biex tiegħek jassaltna l-qawwa l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda li intrid fiha, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi.
danu il-ħaruf tal-Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jissuqlix li tidħol taqdi s-saqaf tiegħi iżżejt bis kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Xerred dejjem u lejh li nagħtihek fuq dawk li inti salvajt u żommhom taħt il-ħarsin tiegħek biex dawk kollha li nfdew bil-passjoni ta' ibnek jibqgħu iġarbu l-ferħ tal-qawmien tiegħu u li jgħixu jissantana għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Nodu ħajr l-Alla.
Aħna u niċċelebraw illum it-tifkira ta' San Bernadett Soubirous, nitolbu il-mulej il-grazzja li aħna kif għalmitna ikonna mħabba kbira lejn din it-talba tar-Rożarju. Bl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' t-talb tagħna jgħinna waqaf magħna glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma t-talb tagħna dak it-twieled għalina rid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenna l-erbeħ kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-or tal-Ġetsemani u għereq l-araq tad-demm. Missielna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, iddaħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma t-talb tagħna dak it-twieled għalina rid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa min-nar tal-infern u ġenna kollha wejn dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flaġellawh. Missielna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, iddaħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek,
Ġesu. Qadisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek. Ġesu. Qadisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek. Ġesu. Qadisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek. Ġesu. Qadisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek. Ġesu. Qadisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santo. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima Urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infen u ġener rebbieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misterju ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Obs ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, daħannix fi tiġrib iż-żeħlisna mid-deni ammen. Simma lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek. Ġesu. Qadisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Simma lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek. Ġesu. Qadisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek. Ġesu. Qadisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek. Ġesu. Qadisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek. Ġesu. Qadisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek. Ġesu. Qadisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek. Ġesu. Qadisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek. Ġesu. Qadisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek. Ġesu. Qadisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek. Ġesu. Qadisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santo. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima Urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġener rebbieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba' misterju ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobs ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la daħannix fit-tiġrib iż-żeħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek. Ġesu. Qadisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek. Ġesu. Qadisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek. Ġesu. Qadisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek
imbirka inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santismorina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenera bih kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija meta Sija Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat tal-agonija miet. Missina li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi satnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobs ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħat jalina daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santismorina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenera bih kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħlina ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibqu nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela Avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u urina wara dan it-turufnament il-Ġesu frott imbierek ta' ġuf tiegħek
u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-ferma tal-Papa mis-sinna li inti fis-sma wedi tqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna drubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, daħannix fi tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mew tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Ibn u lill-Ispiritu Santu. Kim il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għattihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi lilhom. Jistrieħ huma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier Eternalla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Malla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull ima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mena ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisa Alla. Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddejja tiegħek mulej għandna nitolbuk nigawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassista d-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost tajja tas-sema itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern nix-xitan u l-ispirti ħsiena l-oħra li jiġġerew fid-dinja tal-fin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe, slima lik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek il-libnu fik Marija għedet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppe kun missiera lina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Għalana l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Amen.
San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. Santa Bernadette, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla għeda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbir Omm Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Giuseppe Parus kassismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu. It-talba tar-Rożarju twassalna fit-tmiem dan il-mument ta' talba llum. Infakrukom li minn nhar il-Ħadd li ġej l-insara huma mħeġġa jmorru fil-knejjes tagħna l-quddiesa u biex jirċievu l-Ewkaristija. Dan fil-waqt li nibqgħu nosservaw il-miżuri għal ħarsien tas-saħħa.
id-dispensa tal-obbligu tal-quddiesa tal-ħadd għadha fis-seħħ. Infakru wkoll li min jixtieq jordna minn qabel il-5 volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof huwa mħeġġeġ jidħol fuq il-website knisja.mt/kelma ta' ħabib. Il-ktieb jintbagħtilkom direttament id-dar. Grazzi u nsellmilkom.